Meta wieħed jisma' l-frażi l-ewwel għajnuna jaħseb fl-aspett fiżiku, ftit jafu li l-ewwel għajnuna hija aspett importanti wkoll fis-saħħa mentali. Il-Fondazzjoni Richmond li ilha l-25 sena toħloq kuxjenza dwar dan il-qasam nediet proġett ta' taħriġ fl-ewwel għajnuna fis-saħħa mentali. Permezz ta' fondi minn SOS Malta, il-proġett għandu lan li jimla l-vojt li jeżisti f'dan is-settur. Il-proġett beda fl-Awstralja u llum il-ġurnata huwa mifrux fi 23 pajjiż. Fil-fatt it-taħriġ kien adattat b'mod li jirrifletti s-sitwazzjoni f'pajjiżna. Il-koordinatur Daniela Kalleja Bitar spjegat kif il-proġett hu miftuħ kemm għal laqdiet volontarji u anke għall pubbliku. Dan il-kors huwa kors ta' 12 sija, it-taħriġ huwa teoretiku u huwa prattiku wkoll, ġifieri l-instructors li aħna stħarriġna hawnhekk jgħallmu n-nies b'mod prattiku kif jgħinu xi ħadd li qiegħed fi stat ta' kriżi ta' saħħa mentali. Sitwazzjonijiet li għandhom x'jaqsmu mal-ansjetà, ma' depressjoni, ma' abbuż ta' sustanzi, ma' suwiċidju, ma' depression kif qatt qabel u panic attacks u affarijiet hekk. It-taħriġ se jingħata b'mod regolari fis-snin li ġejjin, però l-ħidma tal-Fondazzjoni Richmond ma tiqafx hawn. Iċ-Chairman Anthony Gulajmir spjega bidu ta' ħidma oħra, dik li persuni b'mart mentali jkollhom opportunitajiet ta' xogħol. Konna applikajna għal tender, kien hemm offerta biex napplikaw għal provision ta' job coaches. Job coaches ġifieri n-nies experience biex jitrejnjaw il-ħaddieħor fil-qasam tax-xogħol. Nies li jkollhom problemi forsi ta' saħħa għadhem xi problemi ta' saħħa mentali biex dawna ikunu jistgħu isibu impjieg xieraq fis-soċjetà. Is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Chris Fern faħħar l-inizjattiva u l-ħidma tar Richmond Foundation dan filwaqt li ħabbar ukoll li bl-approvazzjoni tal-Parlament twaqqaf bord ta' diretturi li flimkien ma' NGOs konċernati se jkun qed ifassal strateġija nazzjonali dwar is-saħħa mentali.